Id-differenza bejn kemm qed jirċievu flus il-ħaddiema f'idejhom u kemm hija l-kola li suppost qed ittaffi id-daqqa tal-għolli tal-ħajja possibilment qed tigrava l-problema tal-inflazzjoni tal-pagi u b'konsegwenza ta' hekk il-prezzijiet qed ikomplu jolew. Dan intqal fi stqarrija li ħarġet l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem hekk kif spjegat li ilha tajt minn qabel il-budget li l-kola m'għandix tiġi intaxxata biex bekk tiġi ikkontrollata l-inflazzjoni. Fatt li anka il-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq dwar dawn l-aħħar xhur. Narax meta min iħaddem qed jikkumpensa l-għoli tal-ħajja billi jagħti il-kola, dawn il-benefiċċji mhux qed jingħataw kollha lil ħaddiema. Skont estimi li għamlet l-MEA madwar 40 miljun euro li suppost qed jieħdu l-ħaddiema qegħdin fil-fatt jittieħdu mill-gvern f'forma ta' taxxa ta' tħun u sigurtà soċjali, xi ħaġa li l-assoċjazzjoni iddiskrivit bħala inġusta kemm għall-ħaddiema kif ukoll għal min iħaddem. L-MEA fakret li qabel il-budget 2024 għamlu talba urġenti biex il-kola ma tiġix intaxxata. Madankollu din it-talba ma ġietx milquha mill-gvern ta' Roberta Bela. Ta' kull ġimgħa minn żieda ta' 12.81 euro fil-ġimgħa il-ħaddiema qed ikollhom jagħtu lura minnhom 3.50 euro fil-ġimgħa lill-gvern. L-MEA ikkonkludiet li l-proposta li ma tiġix intaxxata l-kola kienet tkun proposta ħafna iktar effettiva minn dak li sista għamel il-gvern.